nar ukoll. Eżatt. Issa mbagħad mbagħad xi ħin ħajħorġu jduqqu fuq it-tuntir. Taqf mal-ħruġ, mbagħad ovvjament din mhux ħadd niffollow ja, ġifieri l-ħruġ. Mbagħad fidej.
Sir, utali ben, utali Spiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-la, u laqda fl-Spiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Nġbarna unek biex niċċelebraw fl-imkien il-festa ta' Sant'Andrija Apostlu. Festa differenti mis-soltu, iżda xorta nifirħu fil-mulej, il-mulej li ġabarna madwar dan l-Apostlu li tant ħab lill-Kristu. Ejjew nibdew din il-Quddisa billi narfu ħtijietna sabiex nitħejjew tajjeb biex niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li l-konħuti li jiena dnibt ħafna biħsieb bil-kliem bil-emin u billi ħallejt mirijieti. Tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqatza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lin Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Thank you.
Ser Ruh Biagio Mikali. Nitolbu, Micho Kontana Mulei, Nitolbu l-Kobor Tijak, biex l-Apostlu Sant'Andrija li fil-Knisja Tijak kim predikaturu meċxej, jitħol deja malina u d-dimek, bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla, u miak jiexu jisaltan fl-inkimma l-Spirtu Santu, għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel lezzjoni. Qarrem il-ktieb tal-profeta Eżajja. Kemm huma sbieħ fuq il-muntanji r-riġlejn ta' min iħabbar, ta' min ixandar is-slim, ta' min iħabbar ir-risq, ta' min ixandar is-salvazzjoni li jgħid lil Sion. Alla tiegħek isaltan. Isma'ħħa l-għajta, il-assiesa tiegħek ollew leħinhom il-koll flimkien jgħidu bil-ferħ, għax raw bajnejhom lill-mulej ħireġ lura f'Sion. Intom, herbit ta' Ġerusalem, għajtu l-kol bil-ferħ, għax farraħ il-mulej il-poplu tijaw, fedal il-Ġerusalem. Kixef il-mulej idriħ għaddis tijaw, u d-dim il-ġnus kolla, u raw it-truf kolla tal-art il-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Il-kelma tal-mulej. Salm responsoriali, nejdu fl-imkil, mal-art kolla jasal leħenom. Ismewiet ixandru l-ore ta' Alla, emilu ideħ tħabbar il-firxa ta' s-sema. Jum lill-liħor jati l-ahbar, lejl lill-liħor iwassal il-tarif, najdu fl-imkien, mal-art kolla jasal leħenom. Ma jemx ahbar u lanqas klim, ma jemx leħen li ma jinstemax, mal-art kolla jasal leħenom, ma d-dinja kolla jinxteret klimom, najdu fl-imkien. Tieni lezzjoni. Qarrem il-Littra ta' San Pawlu Apostlu l-Rumani. Ħuti, jekk inti tisqar f'omok Ġesu l-Mulej u temmen f'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, inti ssalvu. Wieħed jemmen f'qalbu biex ikollu l-ġustifikazzjoni u jisqar b'xufteh biex ikollu s-salvazzjoni. L-Iskrittura tgħid, kull min jemmen fih ma jintilifx, m'hemmx għażla bejn Ludi u Grieg. U is-sit ta' kulħadd u għani ma' dak kollha li jsejħulu. Għax kull min isejjaħ isem il-mulej isalva. Imma kif jista' jsejħu lil min ma jemminx fih? Kif jistgħu jemnu f'dak li ma semgħux bih? Kif jistgħu jisimgħu jekk ma jippritkawhomx? Kif jistgħu jippritkaw jekk ma jkunux mibgħuta? Bħalma hemm miktub kemm huma sbieħ riġlejn dawk li ħabbru l-ġid. Iżda mhux kulħadd għata l-kelma tal-Evanġelju, iżda hija ħabbar, mulej minn hemm min il-kelma li sema minn għandna. Għax il-fidi tiġi mis-smieħ u smieħ permezz tax-xandir tal-kelma. Imma ngħid jien jaqgħu ma semgħux, żgur li semgħu, l-Iskrittura tgħid li ħinhom xteret mal-art kollha u l-kelma tagħhom laħqet truf id-dinja, il-kelma tal-mulej. Il-mulej jgħid, ejja warajja u nagħmel minnkom sajjieda tal-bnedmin.
Ilmulei makom. Miercucol. Arim l'Evangelius consam Matem. F'dak iż-żmien huwa jdur ma' xatt il-baħar tal-Galilea. Ġesù le maħżewx taħwa. X'mun jgħidulu Pietru u indrieħuh qegħdin ikalaw ix-xbiek il-baħar għax kienu sajjieda. U qalilhom ejja warajja u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. U minnu fih telqu x'bieq u marru warajh. Wara li mexa minn hemm rażew x'taħwa oħra, ġagbu ta' Zebedew u ħoħġwanni, qegħdin fid-dajsa ma' missierhom Zebedew iħejju x'bieq tagħhom u sejħilhom. U minnu fih telqu d-dajsa u l-missierhom u marru warajh. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Glorja tiegħek is-salib biħreb baħna kull tiġrib. Dan il-kliem meħud mill-innu popolari lil Sant'Andrija li minn hawnhekk hija u 10 minuti oħra nisimgħuh jindaq mill-banet tagħna. Dan il-kliem li tant jagħmel sens dejjem imma aktar f'din is-sena. Biħreb baħna kull tiġrib. It-tiġrib li għaddejjin minnu, li għaddejna minnu f'dawn it-tliet xhur u nofs, id-dubji li inti ma taf se jiġri, ma nafux se jiġri fi ftit xhur oħra, id-dubju. U l-innu jfakkarna li glorja tiegħek is-salib biħreb baħna kull tiġrib. L-salib huwa r-rebħa tan-Nisrani. Is-salib huwa r-rebħa ta' Sant'Andrija. Fis-salib il-qaw minn tagħna. Fis-salib aħna nsibu it-tama tagħna. U dan emnu Sant'Andrija f'ħajtu. Sant'Andrija emmen fil-ħajja tiegħu li jista jikseb rebħiet kbar meta jafda fil-mulej mislub, fil-mulej irxuxtat. Rispettabli sindku, residenti ta' soċjetajiet mużikali, membri tal-kunsill lokali, ħuti nsara, dawk li qegħdin iseguna fuq Shejk Television, speċjalment dawk morda, ejjew nitfgħu ħarsitna fuq dan il-qaddis apostlu tagħna. Sant'Andrija, min hu Indri? Indri li kien diġà dixxiplu tal-Battista. U allura naraw li Sant'Andrija diġà kienet ifittex lil Ġesù. Kienet ifittex il-Messija fil-ħajja tiegħu. Kienet ifittex is-sens għal ħajtu. Kienet ifittex il-verità għalih innifsu. U jsir dixxiplu tal-Battista. U jisma' l-Ġwann il-Battista l-ħafna drabi jgħid jiena mhux il-Messija, imma għandu jiġi dak li lanqas jistħoq li nħoll il-fieli tal-qorq tiegħu. U allura Indri jistenna. Iżda jasal moment jgħidilna l-Evangelju skont San Ġwann li Indri għal-kliem tal-Battista jaraf minn hu l-Messija.
Meta l-Battista Ġwann il-Battista l-indriw l-disċiplu anonimu jgħidilhom għawnu l-ħaruf tal-la. U indrif l-inkim ma d-disċiplu li joħor isegwu l-ġesu. U l-ġesu jisaqsuħ fejn tamma r-Rabbi. U ġesu jgħidilhom ejju dakinhar indriw d-disċiplu. Xiplu liħor baqaw miħu. U għonek naraw allura l-istoria ta' disċipulat ta' Sant'Andrija. U fil-rakkont liħor tal-evangelisti insibu li Pietru u Indri u Uliet Zebedew kienu edini kalaw iġbik fuq xolom u ġessu jisejħilom u jħallu kollox biex jimxu warajħ. Sidi għalli ejja warajja, jien smajt minnu qalb qawwija, din mhix dalma din mis-sikta, dawn tas-sema għana u dija. Hekk jgħidilna l-innu. Sidi għalli ejja warajja. U x'kienet ir-risposta ta' Andri, jitlaq kollox u jimxi warajh. B'entużjażmu, bil-ferħ. B'ħafna entużjażmu jħalli kollox biex jimxi wara Ġesu. Inti lest li tħalli kollox u timxi wara Ġesu. X'lest li tissagrifika biex timxi wara Ġesu il-Messija. Sant'Andrija sagrifika x-xogħol tiegħu. Il-biznis tiegħu ta' sajjiet. Is-sagrifika l-ħajja tal-familja tiegħu. Is-sagrifika il-ħin tiegħu biex jimxi wara Ġesu. U l-mulej taħ fil-ħajja tiegħu il-ferħ. Il-mulej taħ fil-ħajja tiegħu l-entużjażmu. U l-istess li għandna, jekk aħna nafu niddedikaw ħajjitna lill-mulej. Il-mulej jagħtina ħafna ferħ, il-mulej jagħtina ħafna entużjażmu. U allura rridu nafu nsiru disċipli tal-mulej Ġesu, disċipli ta' veru. Disċipli ta' nofs kedda għandna ħafna, li meta jkollhom abtit jimxu wara Ġesu u meta għandhom abtit jimxu wara affarijiet oħra. Imma Ġesu jsejħilna għal disċipulat sħiħ. Niftakru il-rakkont taż-żagħżuħani għas-sejħa li jagħmilu Ġesu biex jimxi warajh huwa jsewwet qalbu għax kellu bosta għana. U nsaqsu lilna nfusna x'inhu dak li jsewdilna qalbna dak li jżommna l-bogħod milli niltaqgħu ma' Ġesu. X'inhu dak li lil ngħadu jżommna l-bogħod milli aħna nsiru disċipli tal-mulej. Disċipli sħaħ tal-mulej li nagħtu ħajjitna kompletament lilu. Forsi r-rabta żejda mal-materjaliżmu, forsi l-kilba l-poter, forsi l-flus, il-persuni, x'inhu dak li qed iżommna l-bogħod minn Ġesu? U x'inhu r-risposta li għandna bżonn? L-istess risposta li ta' Sant'Andrija. Telaq kollox u telaq wara Ġesu, mexa warajh. Telaq id-dajsa, telaq xogħlu u mexa wara Ġesu. U risposta hija dik għall-ħajja tagħna. Aqbad dak li qed ibedek mill-mulej u warbu fil-ħajja tiegħek. Aqbad dak li qed iżommok il-bogħod minn Alla u neħħih minn ħajtek, speċjalment jekk huwa dnub. Li qed iżommok imjassar. U nkunu qegħdin narfu nimxu wara Ġesu bħalma mexa warajh Sant'Andrija. X'jagħmel Indri jgħidilna l-Vanġelu? Jilqa' s-sejħa ta' Ġesu u x'jagħmel? Jgħidilna l-kliem tal-innu, ora żul jien issa fimtek,
rajtek lura f'darek f'ira, lil-ħuk xmuni smajtek tħajru, jiġi miegħek blatnik kira. X'jagħmel Sant'Andrija jmur jiġri fuq ħoħu jgħidlu sibna l-Messija. Iressaq lil-ħuħ biex jiltaqa' mal-Messija. U din hija lina wkoll qegħdin ngħixu llum. X'qed nagħmel jien biex inressaq lil-ħut ilejn il-mulej. Ejjew niftakru li nisrani ta' veru huwa nisrani meta jagħti xhieda tal-fidi tiegħu. L-evangelizzazzjoni li tagħti xhieda li twassal lill-oħrajn għalant il-mulej. U allura nsaqsu lilna nfusna lil min qed inressaq jien fil-ħajja tiegħi lejn il-mulej Ġesu. Jew anzi, jien qed inressaq lil xi ħadd lejn Ġesu, jew forsi aktar għar qed inkun ta' skandlu u ma nressaq il ħadd anzi nbiegħed lin-nies minn Ġesu. Ejjew nilqgħu l-istedina li qed jagħmlilna Sant'Andrija. Indri li qed jgħidilna la tibżax twassal lil ħadd ieħor għan Ġesu. La tibżax titkellem fuq Ġesu għax Ġesu huwa t-teżor ta' qalbna. Ġesu huwa teżor li ħadd ma jista' joħodlu postu. Ġesu huwa l-aqwa ħaġa li tista' ssib fil-ħajja tiegħek huwa l-aqwa teżor li tista' tgħaddi lil ħutek il-bnedmin. U allura nistaqsu fil-familja qed inwassal lill-uliedi, lill-mara, lill-raġel tiegħi qed inwassalhom għan Ġesu. Fuq il-post tax-xogħol qed inwassal inqarreb lill-sħabi tax-xogħol għan Ġesu. Fil-postijiet li nifrekwenta mal-ħbieb, fil-postijiet li nkun qed inwassal lill-oħrajn il-Ġesu. Qed ngħaddi kelma ta' ġid. U nsaqsu lilna nfusna. Imma biex Sant'Andrija wassal lil Ġesu lil ħuh Pietru lill-oħrajn, l-ewwel iltaqa' miegħu. U allura rridu nimxu pass pass. L-ewwel pass li niltaqa' aħna ma' Ġesu u t-tieni pass li nwassluh lill-oħrajn. Lill-indri nerġgħu niltaqgħu miegħu fl-Evanġelju fil-ġrajja tal-ħobs u l-ħut. Il-poplu kien bil-ġuħ. U f'indri jsib il-kelma li tasal għan Ġesu. Indri ressaq tfajjel ġkejken u lil Ġesu jgħidlu hawn dan it-tfajjel li għandu ħames ħobżiet u żewġ ħutijiet. Indri li jaqsam mal-oħrajn. Indri li jaħseb fil-komunità. Aħna wkoll nridu naħsbu fil-komunità. Aħna wkoll nridu naħsbu fil-foqra ta' żmienna. Aħna wkoll nridu naħsbu f'minu bil-ġuħ u bil-għaġġ fi żmienna. Indri ħaseb f'min kien bil-ġuħ fi żmienu. Aħna wkoll nridu naħsbu f'minu bil-ġuħ minnu bżon lajnuna fil-ħajja fi żminijietna. Ejjew għalhekk, ikul wieħed waħda minna fil-konkret jaħseb b'liema mod sejjer jagħmel karità fil-ħajja tiegħu. Speċjalment f'dan iż-żmien fejn diversi familji intlaqtu ħażin permezz tal-pandemija. Ejjew naħsbu kif sejri nnejnu entitajiet li forsi ntlaqtu ħażin. Smajna per eżempju id-dar tal-Providenza kemm naqsu d-donazzjonijiet fi żmien il-pandemija u tant entitajiet oħra ta' karità. Iżda fuq kollox il-karità tibda milli aħna nuru rispett lejn il-bnedmin, billi nilqgħu il-barrani, inħobbu lill-minu differenti minna. Billi nirrispettaw li xulxin fi kliemna femilna il-karità nisranija. U indri kompli għallimna. Indri li jmur jipritka kullimkien fid-dinja. Bis-seta li taħalla
bħalu molli fis-salib, bleħen qawwil ilu jxandar u bħax-xemx mid-dinja tejb. Dan il-klim il-Kurunella li wkoll se jrinnejdu fil-purċissjoni l-lejla. B'dik is-seta li ta' kalla bħalu molli fis-salib. L-ogħla xhieda li jagħti jindrief il-pritki tiegħu hija fil-martirju tiegħu. Indri li jagħżel li jmut sabiex jagħti xhieda għall-fidi tiegħu fil-mulej Ġesu. Indri li bħal Ġesu imut mislub. Iżda bħalħu Pietru iħoss li ma jixraqlux li jmut mislub ma salib bħal tal-feddej. U li l-Pietru jisalbuħ rasu l-isfel. U l-Indri jisalbuħ ma salib ta' forma X. Hekk kif narawh fi xbijat kollha. U Indri jagħti l-ogħla xhieda bil-martirju tiegħu. U nsaqsu lilna nfusna aħna wkoll b'liema mod aħna lesti nagħtu xhieda fil-ħajja tagħna. B'liema mod lesti nagħtu xhieda tal-fidi nisranija tagħna. Kemm lesti li nbagħtu għall-fidi nisranija. Kemm lesti li aħna ninsabu niksbu anka l-kuruna tal-glorja tal-martirju jekk hemm bżonn. Kemm aħna lesti li niġu majra inkunu perseguitati minħabba l-fidi tagħna. Indri ma beżax. Sant'Andrija ma beżax jagħti xhieda l-fidi tiegħu. Aħna wkoll meta jkun hemm kurrenti kontra l-fidi tagħna, aħna wkoll meta l-valuri tas-soċjetà jinbidlu ma jibqgħux iħadnu il-valuri nsara il-ħajja morali nisranija. Aħna kemm lesti nagħtu xhieda. Kemm lesti nagħtu xhieda tal-valuri nsara tagħna. Jew inkella aħna nduru mar-rieħ u narmu l-fidi nisranija tagħna għall-popolarità biex insegwu il-leaders tagħna biex nimxu wara dak li jgħidulna b'mod għami. Ejjew inkunu nsara ta' sinsla, nsara li tista' torbot fuqna li nwarbu il-ħmieċ, għax il-ħmieċ jibqa' ħmieċ għal dejjem. U ssejjaħlu x'issejjaħlu dak li hu ħażin, dak li huwa dnub jibqa' dnub għal dejjem. Waħna l-insara ma nistgħu naċċettaw ħadd il-ħażin. U allura rridu aħna inħadnu l-valuri tagħna. U nippritkawhom kull imkien sal-punt ta' dbatija, sal-punt li ma tidhirx popolari. Ejjew ma nibżawx bħal Sant'Andrija. Sant'Andrija li ma beżax imut fuq is-salib. Sant'Andrija li ma beżax juri mħabtu lill-mulej. Aħna wkoll irridu nagħtu din ix-xhieda fil-ħajja tagħna. Jalla fil-ħajja tagħna aħna narfu nimxu fil-passi ta' Sant'Andrija. U l-lejl aħna nduru bil-vara ta' Sant'Andrija u nitolbuħ fl-imkien, nitolbuħ fl-imkien ma' s-soċjetajiet mużikali tagħna, nitolbuħ fl-imkien mal-parruċċani tagħna, nitolbuħ fl-imkien mal-morda tagħna, maż-żgħażagħ tagħna, nitolbuħ li Sant'Andrija sabiex iberikna. Nitolbuh ressaqna lejn il-mulej Ġesu. Nitolbuh li aħna nsiru dix-xipli ta' veru. Nitolbuh li aħna ma nibżawx naqsmu dak li għandna mal-proxmu tagħna. Nitolbuh li aħna nxerdu l-kelma tiegħu kullimkien. U fl-aħħar ngħidulu lil-Sant'Andrija Apostlu sabiex aħna nsiru dix-xipli veri ta' Ġesu li ta' kuljum nimxu warajh. Nimxu bil-fidi, bil-qawwa, bit-tama, bil-kuraġġ. U ngħidulu, inta Apostlu Sant'Andrija, qed ħajjarna niġu miegħek. Lil Ġesu kemm tħobbu tgħożżu, leħ tiġbidna qiegħed bidrijek. Glorja tiegħek is-salib, biħreb baħna kull tiġrib. Viva l-Apostlu Sant'Andrija! Issa nqumu bil-wieqfa sabiex inresqu t-talbiet tagħna.
jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, ħalaq is-sema u l-art, dak kollu jidher dak li ma jidhirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu ben waħdini tal-Alla. Imnissem il-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissem mhux magħmul natura waħda mal-missier u biħsar kollox. Iżem ismew wieħed għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Uħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu s-Santu Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu mietu difnuħ. F'tiet jum qam minn bejn imwied skont il-kotba mqazza. U tella s-sema u qiegħed fil-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix twiem. Fl-Ispirtu s-Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li jume jum unweġġaħ fl-inkim mal-missir u mal-liben u li tkellem fom il-profeti fi knisja wahda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudija wahda l-maħfra ta' d-nubit nistenna l-qawma mill-inwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti f'Ġesu Kristu f'dan il-jum tant għażiż għall-parroċċa tagħna nitolbu l-Alla biex bl-interċessjoni ta' Sant'Andrija patrun tagħna nitalmu mpoġġu fil-prattika l-virtujiet qaddisa li wasluħ għall-glorja tal-ġenna. Għall-Papa Franġisku, għall-Isqof tagħna Charles, għall-isfijiet, saċerdoti u reliġjużi kollha ta' din il-parroċċa biex waqt li jqazzu lilhom infushom iqazzu lill-oħrajn, nitolbu. Biex li ż-żgħażagħ ta' din il-parroċċa il-mulejja tiegħhom li jifhmu s-sejħa tagħhom għall-Apostolat. Nitolbu għal-ħallu qin li jinsabu bot minn artna biex jiqpaw jozzu l-fidi ta' missirijietom u kull fejn jinsabu jkunu xhieda ta' Kristu. Nitolbu biex bl-interċessjoni tal-qaddis patrun tagħna Alla jbirek il-familji tagħna u jagħti l-qawwa u l-qawwa u l-għaqal lill-ġenituri ħalli jarfu jrabbu lill-uliedhom fil-biża' tal-Alla. Nitolbu għal-morda, għal-romol, u għal-dawk li minħabba l-firda jinsabu mnikta biex b'rassenjazzjoni kbira fuq l-eżempju ta' Sant'Andrija iħadnu s-salib li fih tinsab il-qawwa, il-ħajja u l-qawmin tagħna. Nitolbu. Nixtieq li nitolbu għal-Fader Martin Mikallef li għada jibda it-terapija tiegħu ġewwa l-isptar, nitolbu għalih saċerdot mill-parroċċa tagħna sabiex il-mulejja tieħ l-għajnuna li għandu bżonn f'dawn il-mumenti. Nitolbu. Alla ta' dejjem li tista' kollox li tantieħu glorja bil-qima li nagħtu l-qaddisin maħbubin tiegħek. Għatina nitolbuk li nuru fl-imġiba ta' ħajjitna il-virtujiet insara u hekk jistħu inna naqilgħu il-premju tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna.
titolbu huti biex is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla li tista' kollox, ilqa l-offerti tagħna fil-festa tal-Apostlu Sant'Andrija u għamel li bihom inkunu noġbu kun itqawew fil-ħajja tal-grazzja bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfaw qlubna l-fuq. Nizzu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwew xi raqta sew, mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irroddu lek ħajr. Inti r-rajta dejjem ma tħallix waħida l-Knisja tiegħek, imma tiqpa dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġgħuha dawk stess li inti qed fuqha bħala rajja fi sem ibnek. Għalhekk mal-Anġli u mal-Arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u nejdu lek bla eda. Qaddis tassew int mulej
u jistħollok it-tifħir tal-ħol inkollu. Għax bibnek Ġesu Kristu sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċċo kontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u id-dem ta' ibnek Ġesu Kristu sidna li bikmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata lina ħajr ħobs, radlek il-ħajr birek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, radlek il-ħajr birek tal id-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jiqbal dejjem, id-dem li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej, aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija bnek f'dina u tal-qawmien u tluħ glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, b'ratt il-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, għaraf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Imqazza, Omm Alla u Omna Marija, ma' San Giuseppe, Sant'Andrija u l-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha. Li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u l-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu. Li jinti ksibt għalik. Ilqa' bit-tieba it-talbu x-xewqat ta' din il-familja li jinti ridtha tinġabaraw madwarek. Qader mis-sirħanin li l-ulidek kollha kulfejn jinsabu u waqgħadhom
miek il-koll. Xen għal-ħuna bjaġġjo mikali u għal daw kolla l-ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn it-tamaw illi aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitgħaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla s-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smewwit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru mnuħati għalina, naddaħħanix fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba uħnina tijak il-paċi fiż-żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem bid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għed l-Apostli tijak inħallilkom islim natikom islim tijaj. La tħaris lejn t-nubietna zdaħaris lejn il-fidi tal-Knisja tijak. Għatija slim u laqda l-intrit fija, int li teħxu s-saltan għal-dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu l-paċi li xurxin. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li mhom istiedna l-ikla tal-ħaruf.
Nfakkar li għat qarbin se jrin nduru aħna u l-ġisem ta' Kristu għammen nejdu għadarba bis minn fuq l-artal. Meta niġu qudiemkom ma twieġbu xejn. Il-ġisem ta' Kristu.
xi avviżi. Nfakkarkom li jissa wara l-qudiesa fis-seba bejn is-seba u d-disa issir il-pellegrinaġġ bil-vara ta' Sant'Andrija bis-sem taż-żewġ soċjetajiet mużikali tagħna. Il-pellegrinaġġ jgħaddi minn misraħ Sant'Andrija, triq il-Karmnu, triq il-Rixtellu, triq Monsinjur De Bono, triq San Pawl, misraħ il-Knisja, triq San Giuseppe, triq San Giorgio, triq Sant'Andrija, misraħ Sant'Andrija lura l-Knisja. Hekk kif tidħol il-purċissjoni tingħata l-barka sagramentali. Inħeġġiġkom li timxu wara l-vara fejn bejn kull marċ ħajkolna xi talb preparat apposta. Għalhekk inħeġġiġkom li timxu wara l-kleru biex timxu wara l-vara ta' Sant'Andrija. Bħalissa qegħdin nagħmlu l-ġabra speċjali bris il-festa ta' Sant'Andrija. Il-festa ta' Sant'Andrija kif indunajtu ġiet ħabta u sabta. Ma kienx pjanata li ħassir, imma ġiet fuq nata malajr. U allura kellna ċertu spejjeż bħal li ġibna kor, li ġibna l-fratelli, mhux spejjeż oħra li ma konniex preparati għalihom għax filli mhu se jsir xejn filli jħassir il-festa. Għalhekk inħeġġixkom tkunu ġenerużi. Intom u ħirġin hemm fuq il-qoffa fuq il-mejda u nħeġġixkom tagħtu d-donazzjonijiet tagħkom. Hekk kif tidħol il-vara lura fil-Knisja sejra ssir ġabra speċjali wkoll. Nirringrazzjakom tal-ġenerożità tagħkom. Minn nhar il-Ħadd li ġej terġa' tibda ssir il-quddiesa tal-10 nofs ta' filgħodu. Hekk issa rġajna żidna l-quddies kollu, anzi għandna waħda ekstra s-sibt flgħaxija tas-seba ta' filgħaxija. Nixtiequ nifirħu u nirringrazzjaw lis-Sur Andrew Coleiro li offra li jkun sagristan volontier tal-Knisja. Nirringrazzjaw ta' dan is-servizz li qed joffri u nitolbu għalih. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu is-sagrament tiegħek li rċevejna mulej jimlina bil-qawwa biex fuq l-eżempju tal-Apostlu Sant'Andrija inġorru fina l-mewt ta' Kristu, ħalli jistħoq inna nejxu dejjem miegħu fil-glorja u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Alla li waqqafkom fuss-sisien tal-Apostli jixħed fuqkom il-barka tiegħu għall-merti glorjużi tal-Apostlu Sant'Andrija. Amen. U li qawwikom bit-talim u l-eżempji tal-Apostli, jagħtikom l-għajnuna tagħhom biex tkunu xhieda tal-verità quddiem kulħadd. Lilkom li ssaħħaħtu fil-fidi bit-twissijiet u t-talim tal-Apostli, jagħtikom Alla li bit-talb tagħhom tiksbu l-wirt tas-sema għal dejjem. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.